Fl-isfond tal-inkwiet intern u s-sens ta' arja tqila li baqgħet tinħass fid-Dar Ċentrali, fazzjonijiet differenti sparaw f'saqajn xulxin, illum saret l-elezzjoni għaż-żewġ viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista. Kienu ftit iktar minn 11,000 it-tesserat tal-Partit Nazzjonalista li setgħu jivvotaw f'elezzjoni li għandha taħtar in-numru 2 u 3 tal-partit, iżda l-interess f'din l-elezzjoni huwa wieħed baxx għall-aħħar. Fil-fatt f'Ġunju l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil kien qal li kienu se jkunu 23,000 it-tesserati li jivvotaw f'din l-elezzjoni. Iżda wara Simon Busuttil mar lura minn kliemu u qal li huma kważi 16,000 li għandhom il-vot. Biex il-fatt li kienu biss madwar 11,000 li ġabru l-vot tagħhom ifisser kważi wieħed minn kull 3 tesserati li ma ġabarx il-vot għal din l-elezzjoni fit-tmexxija nazzjonalista. Dan juri nuqqas ta' interess f'elezzjoni li anke biex jikkontestaw għaliha kien hemm nuqqas ta' interess. Tant li għal-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista l-affarijiet tal-Partit ma kienx se jkun hemm elezzjoni kieku ma saritx pressjoni fuq Tony Bezzina biex jikkontesta lil Robert Arrigo. Min-naħa l-oħra li t-leminija ta' Adrian Delija hemm jikkontestaw David Agius u Edwin Vassallo li t-tnejn li huma fil-jum tal-votazzjoni deru fl-istamperija jippruvaw jinoxbu mal-fazzjonijiet differenti. Il-kap Adrian Delija wkoll rid jagħmel preżenza tiegħu ċara huma u deħlin in-nies jivvotaw. Dan fid-dawl li għall-elezzjoni ta' viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament hemm Edwin Vassallo li għamilha ċara daqs il-kristall li huwa ħareġ għal din il-kariga bħala il-kandidat ta' Chris Said. L-istess deputat li kellu sajf jaħraq Adrian Delija fit-tellieq għall-kap u li issa kompla joħloq il-problemi lill-istess Delija permezz tal-mozzjoni li ressa biex fost oħrajn jiġu investigati l-allegazzjonijiet li kienet għamlet Daphne Caruana Galizia fuq Delija nnifsu. Sa dan it-tant fil-waqt li Delija ħalla lil Herman Schiavone joqogħdlu mal-bieb u jsefsef widnejn in-nies biex jintażel kandidat li jrid Delija, bilwis iżjed għamlu l-fazzjoni l-oħra ta' Simon Busuttil. Ewlenin fosthom kien hemm David Casa li wkoll der fid-daħla tal-istamperija jilqa' lin-nies deħlin u jgħaddilhom l-aħħar appell qabel jixħtu l-vot.